Insellmilkom minn Kennedy Grove fejn għada u s-sibt il-Partit Laburista se jkun qed jorganizza jumejn ta' attivitajiet tal-familja kollha. Miegħi il-Kap Eżekuttiv Leonid Mekkej u l-Kap tal-Komunikazzjoni Norma Saliba. Norma, x'attivitajiet se jkunu qed jitħejjew f'dawn il-jumejn li ġejjin? Għanna jumejn attivitajiet tal-familja kollha kif qed tajjeb inti u fil-fatt il-ġimgħa l-istedina hija biex il-familji hawnhekk jiġu fejn ħajkonna l-akbar żona ddedikata għal familji u tfal. Imbagħad is-sibt nistgħu ngħidu illi se jkun hemm ukoll sibt il-punt dirett li ħajxxandar minn hawn diskussjoni wkoll aktar tard mal-membri parlamentari fl-għaxija mbagħad il-qofol fil-jumejn jintlaħaq bid-diskorsi tal-tmexxija tal-Partit Laburista, il-Prim Ministru Robert Abela, Deputat Prim Ministru Ian Burge u Deputat Tmexxija tal-Partit Laburista Elix Aġus Saliba. Ħar mill-aħħar dinja ċelebrazzjoni tal-kisbiet li għamel matul dawn l-aħħar snin Gvern Laburista. Leonid, għaliex dawk li qed isegwuna għandhom jilqgħu l-istedina tal-Partit Laburista u jiġu f'Kennedy Grove? Il-Partit Laburista jemmen illi għalkemm baqa' ħafna x'isir għandna ħafna x'niċċelebraw. Foqsma differenti, fosthom fil-qasam tax-xogħol fejn għandek l-inqas rata ta' qatt li qatt kellu pajjiżna. L-ogħla rata ta' nisa fid-dinja tax-xogħol. Fil-qasam tal-ekonomija fejn għandna ċertifikat issa li din hija l-ikbar ekonomija fl-Unjoni Ewropea. Pensjonanti illi sena wara sena qed jistennew illi jkollhom żieda fil-pensjonijiet. Fil-qasam tat-taxxi naħseb kulħadd jaf illi dan l-aħħar budget kellna l-ikbar tax cut li qatt rajna. U allura l-impenn tal-Gvern illi f'budget li jmiss ħajkun qed jerġa' iżid u jsostni l-familji tagħna ma tagħmilx allura għażla l-Partit Laburista li hawnhekk flimkien bħala familji bit-tfal u niltaqgħu kollha flimkien hawnhekk ġewwa Kennedy Grove. Ninaqat ma' Leonid u Norma u nħeġġixkom sabiex tinaqdu magħna għada u s-sibt f'Kennedy Grove u flimkien niċċelebraw il-ġid għal Maltin. Luana Ċini minn Kennedy Grove għal One News.